Sara barra minn Malta ma rajrax ma tant għandna ċun nixtieq. Ma nix fejn nifixklu ġifieri qabel Ġunju li għadda kellna kantalena ta' persuni li jmorru fuq bil-dovut rispett in-net television biex jagħmlu ħsara. Il-moviment ikkonferma rebħa akbar minn dik tal-2013. Diki hekk jirrispondi l-poplu Malti meta għandek l-oppożizzjoni tagħmel ħsara, dawn huma n-nies illi kull min ma jaqbilx magħhom, jew kull min ma jappartjenix għan-niċċa, illum sfortunatament anki l-kap tal-oppożizzjoni nnifsu ma jappartjenix għan-niċċa, jgħidu li huwa amorali, jgħidu li huwa korrott, jgħidu li huwa imbeċilli, jgħidu li huwa tat-tieni klassi, jgħidu li huwa inkapaċi, jgħidu li huwa limitat. Dawn huma n-nies illi jridu jerġgħu jieħdu over tal-Partit Nazzjonalista, jista' jkun jirnexxielhom, jekk Dottor Delija juża n-narrattiva li adottaw ta' qablu qiegħed jirriskja illi dawn jaħdulu postu, u nerġa' ngħid, dawn il-vejkoli illi kien hemm qabel Delija ġie stallat. Bid-dovut rispett inkluż il-kollega tiegħi li għandu pinna tajba, però naturalment fil-ambitu tal-libertà tal-espressjoni, fl-ambitu tal-libertà tal-espressjoni jagħmlu. Iva, din hija ħsara ta' barra minn Malta li ppruvaw jagħmlu qabel Ġunju li għadda. Il-poplu reaġixxa, il-poplu reġa' konferma lil Dottor Joseph Muscat wara illi ippruvaw jagħmlu ħsara barra minn Malta. Ir-riżultat kien dak li hu. M'hemmx Facebook. Meta mux nhar it-tnejn li għadda ta' qabel splodiet il-karozza ta' Daphne Caruana Galizia, ma kienx il-Partit Nazzjonalista. U fuq sara ġenerali kiteb illi ma kienx il-Partit Nazzjonalista li marem barra jtisma' raġġara f'Malta kienet id-dinja kollha li għajnejha dawreta fuq Malta u meta jiena sa fl-aħħar 3 ijiem mort fil-Parlament Ewropew biex ninsegwi l-iżviluppi li kienu qed isiru fil-Parlament Ewropew, in-nies jiġu fuq jisaqsuni x'qed jiġri f'Malta mhux għax qalilhom il-Partit Nazzjonalista ta' mhux għax qalilhom Adrian Delija. Għax għattulhom li waqt il-politiku. Għax għattulhom li waqt il-politiku. Għax f'pajjiżna, għattulhom li waqt il-politiku. Issa nitkellem. Isserfaw ir-responsabilità. Nitkellmu fuq għaliex huwa qtil politiku. Ikkommissjonax xi politiku? Mela, Ikkommissjonax xi politiku. nibdew billi nagħmel il-ġurnalist bravu. Mela, wasalt għaliha, ikkommissjonax xi politiku. Mela, ħanagħmel id-distinzjoni ċara minn issa. Meta nitkellmu fuq il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, din nitkellmu fuq żewġ affarijiet. Fuq ir-responsabilità kriminali. U responsabilità kriminali tfisser li nsibu il-min qatel lil Daphne Caruana Galizia. Il-persuna li poġġiet il-bomba taħt il-karozza jew fejn qedita u splodiet lil Daphne Caruana Galizia. Dik hija responsabilità kriminali. Meta nitkellmu fuq ir-responsabilità politika però hu paċenzja. Ħanispjegali. Ħanispjegali. Meta nitkellmu fuq ir-responsabilità politika u għalfejn huwa qtil politiku, qegħdin nitkellmu mhux fuq li Joseph Muscat f'ġieħ kemm hemm ma nkunux fqar fil-ħsieb u nifhmu x'qegħdin ngħidu. Mhux li Joseph Muscat qabad bomba u ma ripoġġja mal-karozza ta' Daphne Caruana Galizia u għollija. Ekk qegħdin infissru żgur li le. Qegħdin infissru però ir-responsabilità għaċ-ċirkustanzi kollha li nħolqu fl-aħħar 4 snin f'pajjiżna. Illi ħolqu klima tajba ħafna biżżejjed biex minħass illi kellu jtemm il-ħajja ta' Daphne Caruana Galizia b'impunità, jiġifieri impunità tfisser li tħalli kollox għaddej tala' għajnejk u jgħaddi kollox. Biex minħass illi kellu jagħmilha dik u jtemm ħajjet Caruana Galizia dakinhar ħass f'dil klima li nħolqot fl-aħħar 4 snin minħabba dan ċirkustanzi, ħass li kellu jagħmilha. U għalhekk trid tintrefa' responsabilità politika u għalhekk kien qtil politiku. Għaliex issa irridu nistennew li tintrefa' responsabilità politika minħabba dan ċirkustanzi. Il-ħabib tiegħi sfortunatament qed jagħmel jew inkella jirrepeti l-istess balli li jagħmel Dr. Delija. Illi jaqbes għall-konklużjonijiet mingħajr Assolutament ma fimx Dr. Delija, għal-Dr. Adrian Delija. Jasal għall-konklużjonijiet mingħajr ma jistenna l-investigazzjonijiet. Bħala stat ta' fatt, il-pajjiż il-gvern għall-ewwel wieħed illi dan il-każ jixtieq li jissolva illum qabel għada liema huwa dak il-gvern, liema huwa dak il-Prim Ministru li ekonomikament tant sejrin tajjeb bħala pajjiż illi ma jridx illi dan l-inċident jalqu darba l dejjem. U għalhekk rajna l-preżenza tal-FBI, tal-Europol, esperti mill-Olanda, rewards ta' Nispera li nsolvuha hija persuna wkoll. Mhux iħabba l-ekonomija. Imma importanti
Mhux hekk, Għax hija persuna, għax hija naqblu. għax hija bint, għax hija U mela, użgur. Mela fejn l-Europol ma ġewx għas-sitt karozzi bomba l-oħra li saru. Mela, tuni ċans. Għax Loriku tajjar inkompetenti għax Defni Caruana Galizja ġibnija mill-Europol u sewwa. Pero allura l-fej l-Europol ma ġewx. L-FBI għalfej ma ġewx għal-każijiet l-oħra ta' karozzi bomba li ma Mela, huwa fl-interess ta' kulħadd, huwa fl-interess tal-pajjiż kollu, huwa fl-interess ukoll tal-familjari stess illi dan il-każ jissolva l-ewwel u qabel kollox. Però, sfortunatament, ma jkollix naqbel mal-argument illi qed jiġi intavolat fuq din il-mejda partikolarment mill-kollegi tiegħi fuq dawn iż-żewġ naħat illi b'xi mod jew ieħor dan il-gvern żmantella l-istituzzjonijiet, dan il-gvern matul il-leġislatura li għaddiet reħa minn idejh u tafaħħa fuq idejn il-Parlament, tafaħħa fuq idejn persuni oħrajn ta' kif tinħatar il-ġudikatura. Reħa dak il-poter li kellu f'idejh. Allura sejjer takkuża lill-gvern illi b'xi mod jew ieħor qiegħed jiżmantella l-istituzzjonijiet. Jitkellem Manuel, u mbagħad nieħdu minuta kull wieħed għax inkunu qegħdin indaq. Jiena sammur lura għal dak li attenti. Iva qed issir ħsara kbira lil pajjiżna. Pajjiżna ingħata stampa kellna l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea ilna nipproġettaw fuq ħafna snin u nibnu image tajba ta' pajjiżna mad-dinja. F'daqqa waħda ġurnalista splodiet, ittajret u nstabet inċinerata 80 metru l-bot. U l-ġurnalisti tad-dinja raw splużjoni fil-ġenna. U ġewaw u saqsew kif dan hu pajjiż fejn din xi ħaġa li tista' tiġri. U dak li daħlu fih u saqsew kif jaħdmu l-istituzzjonijiet hawn, kif taħdem il-libertà tal-istampa, kif huma trattati l-ġurnalisti indipendenti. U risposti li ħadu huma kienu trattati bil-lingwaġġ li juża Robert fil-konfronti tiegħi llum. Kienu trattati fis-sens li għax jesprimu jikkritikaw lil min jerbaħ l-elezzjonijiet. Mhux lil min jerbaħ l-elezzjonijiet tikkritika. Mhux lil maġġoranza, mhux lil min qed jiggverna tikkritika. Mhux dak hux il-ġurnalista. Dawk li jiġu kritikati, dawk huma intimidati, huma akkużati li huma tradituri, huma akkużati li huma sħaħar u li allura jitneħilhom id-dinjità li tħallihom protetti bħala bnedmin tant li wara li mietet baqgħu jipprovaw iweħħlu fiha għar-raġuni li mietet. Dak li raw inti mela, Mario, inti. Le. Konkludi. Ġifieri, inkredibbli kif f'pajjiżna kollox jisu xi kultant inqeleb ta' taħt fuq. Ġifieri, inti għandek gvern li ħoloq ċirkustanzi, ħoloq ambjent li kien tajjeb ħafna biex tinqatel Defni Caruana Galizja, għaliex rajna kollha tal-istituzzjonijiet, il-kummissarju ma jagħmel xejn Loriku Tajjar, inkompetenti u ma jagħmel xejn. Tant illi qed nies barra ġieli tejħu responsabilta biex jirriżenja u l-Prim Ministru ma jagħmel assolutament xejn. Però minn flok neqilbu kollox ta' taħt fuq u ngħidu li l-ħsara qed joħloqha min qiegħed jiġbed l-attenzjoni dwarha minn flok minn min qed jagħmilha. Inkredibbli. Robert, tieni ċans. Dan qegħdin nitkellmu. Ejja impoġġu Minuta għandek, Robert. Ejja impoġġu l-affarijiet f'perspettiva. Jiena bdejt billi ikkundannajt bla riservi dan l-aġir, dan l-akkadut. Ma stajx nagħmel ieħor, għaliex hekk nagħmel mod ieħor ifisser li jiena m'iniex normali. Trid tkun anormali biex ma tgħidx li din hija taħsara mhux għall familjari biss, taħsara għas-soċjetà, għal pajjiżna u lil minnu. Però li nippruvaw issa f'daqqa waħda impinġu illi l-istituzzjonijiet krollaw din l-istess impressjoni li pruvaw dawn l-istess nies pruvaw jagħtu qabel Ġunju li għadda. In-nies irreaġixxew. In-nies irreaġixxew meta jindunaw il-motiv tal-politiċi jew dawk illi iservu lil politiċi, inkluż jien, għaliex wara kollu jien vejikolu politiku, ikun espressament intis biex jagħmel ħsara lil pajjiż, il-poplu jirreaġixxi u għalhekk, Dottor Muscat, f'Ġunju li għadda żied il-maġġoranza. Għaliex dan il-poplu ma jridx min insolent tan-nies, dan il-poplu ma jridx dan il-poplu ma jridx dan il-poplu taħt il-libertà tal-espressjoni ma jridx min itellef il-ġieħ u jagħmel l-harassment u jagħti Għafax m'għandux ċans. Mela, Manuel u inti, minuta inti. Skużawni. Wasalna f'ċirkostanza fejn l-argument uffiċjali tal-gvern huwa la aħna nerpu l-elezzjonijiet, il-liġi ma toċċalina. Ħadd magħlek.
Dan hu l-argument. Fejn attek. Dan it jitkellem fisem il-gvern Qed u jitkellem fisem il-gvern. jgħid l-akkużi kollha li saru. Issa tiħċa. Dak kollu li konna kritikati fuqu. Dak kollu li għattu fuq l-istituzzjonijiet. Dak ma joċċej minnu għax aħna rbaħna l-elezzjoni. Il-poplu għażel l-Loro Tajjar. Daqs li kieku, pero għażel il-Joseph Muscat, għażel il-Joseph Muscat li jgverna. U tridu Li jirriżenja. jgverna fil-Kostituzzjoni tagħna, li jgverna fil-limiti tal-liġi tagħna. U meta tinkiser il-liġi minnu jew minn ta' madwaru, trid tittieħed azzjoni. U meta ma tittieħedx azzjoni għandna falliment. Dak li qed tara l-bqija tad-dinja u l-konsegwenzi sa nkunu qed nerfawhom fix-xhur u snin li ġejjin. Grazzi ħafna. Konkludi minuta. Għalija, this is very rich minant il-ħabib tiegħi Manuel Delija li jitkellem fuq fallimenti. In-nies fallimenti jitkellmu dwar l-arriva, dwar il-ferma, dwar BWC, dwar l-istimata dawn huma kollha fallimenti. Ma nistax nifhem. Nitqatlek ġurnalista f'pajjiżna u nitkellmu fuq l-arriva. Tal-biki, le, Charlo Guder, Mario importanti. Jimporta xarro. Għana ċaġa bijim, mux intom. Vera li da kien hemm problemi, missa ġifiri ma nistawx. Kundanna. Validu l-lum u daqsek. Kulħat jagħmel fallimenti. 30 sekonda. Jekkaw xaħat li ma jirrispettax l-istituzzjonijiet huwa min kritika l-ġurnalisti u għalilhom li huwa pappagall. Min għalilhom x'ser tiddiskutu għalilhom aħna ħammurru nagħmlu PP. Min qal l-MCSD huwa l-ħanut tat-totla. Dawn huma n-nies li verament u ta' bilħaq ma tawx rispett lill-istituzzjonijiet bl-istess mod ma jġibx rispett lil pajjiżna bħal persuna li jmur fuq it-televiżjoni Taljana jgħid li jixtieq jitkellem pożittiv dwar pajjiżna imma ma jistax jitkellem pożittiv dwar pajjiżna. Nirringrazzjakom ħafna għaliex għalkemm fl-aħħar kellna dan. Kienet diskussjoni diċenti. Ringrazzjakom.